Issa nistieden lil Tonio Fenech jagħmel intervent tiegħu wara lil Mario De Marco. Sur President, Sinjura President, Kap tal-Partit, sħabi Kunsiljera. It-tema ta' dan il-Kunsilj Ġenerali biex xogħol insaħħu s-solidarjetà tibqa' tema li hija importanti u fil-qalb tal-Partit Nazzjonalista li dejjem ra x-xogħol bħala dak li għandu jkun l-animu li għandna nħeġġu l-poplu tagħna jimxi lejh jekk tassew iridu naraw soċjetà li timxi il quddiem u li tassew turi s-solidarjetà meħtieġa ma' kulħadd. Kienu tliet snin illi għal dan il-pajjiż rajna terremoti kbar hemm barra. Terremoti li rrid ngħid li forsi aħna l-koll ma tantx tajnihom importanza mhux għax ma ħdimniex bħala gvern, għax ma tkellimniex tant dwar x'qed jiġri hemm barra r-riskji li jġibu fuqna u li fl-aħħar mill-aħħar jimpattaw il-kull wieħed u waħda minna. Ir-realtà hi illi kieku ma konniex mixin bil-aqal f'dawn it-tliet snin u kien aqal ukoll li ma beżżajniex lil kulħadd f'dan iż-żmien tan diffiċli li kieku llum maħniex hawnhekk għalkemm irid ngħid illi ma jfissirx illi għadda kollox. Il-lejla stess jinsa nitlaq biex immur il-Lussemburgu fejn għandna laqgħa urġenti propju il-lejla biex niddiskutu s-sitwazzjoni diffiċli fil-Greċja li ftit minuti ilu rajna il-filmati ta' dak li qed jiġri hemmhekk. Il-Greċja mhix il-problema tal-Greċja. Il-Greċja hija l-problema tagħna. Il-Greċja mhijiex opportunità kif qal Joseph Muscat għax m'għandix dubju li għaliha kienet jirreferi. Il-Gvern jipprova juża veto biex jieħu xi ħaġa oħra għax jekk tereq il-Greċja nerqgħu aħna. Sarkozy jumejnu qal li jekk il-Greċja tikkollassa, l-Euro jikkollassa, jekk l-Euro tikkollassa, l-Europa tispiċċa. Daqshekk iserja u gravi is-sitwazzjoni li għaddej l-Europa minna, il-pajjiżi ta' madwarna minna, waqt li aħna qegħdin hawnhekk niddiskutu f'pajjiżi oħrajn m'hemmx xogħol, il-qgħad f'Ispanja għandek għal kull ħames persuni persuna mhux qed taħdem, għal kull żewġ żgħażagħ wieħed u qiegħed, għandek pajjiżi bħal Portugal, l-Irlanda li għaddejjin minn diffikultajiet u l-Greċja li tinsab m'hemmx kelma oħra f'kollas. Madankollu f'pajjiżna baqal u anki b'ċertu serenità irnexxinna ngħaddu minn dan il-mumenti tant diffiċli billi ħdimna mill-viċin ma' kulħadd. Ma lħaqniex l-aspirazzjonijiet ta' kulħadd. Għandna nies li qegħdin ibatu u jkun żball jekk bħala partit inserħu moħħna għax ngħidu l-fabriki tagħna ma lqux għaliex ma ntilfux il-5,000 impjieg li setgħu ntilfu. Għaliex in-nies li qed jaħdmu qed jiżdiedu. Ħarġet statistika propju jumejn ilu li tajt illi Malta fl-ewwel kwarta din is-sena kellha s-seba' l-ogħla rata ta' żieda fin-nies li qed jaħdmu fl-Ewropa kollha. Ir-riżultati vera qed inġibuhom. Ma rridu noqogħdu attenti wkoll il waqt li aħna inħarsu lejn ir-responsabbiltajiet iktar wiesa li l-Ewropa qed iġib fuqna f'dan il-mument hekk diffiċli, ma ninsewx ukoll li għanna il-familji tagħna illi tant tkellimna dwarhom fl-isfond ta' dibattitu iktar wiesa li huma l-familji illi rridu nieħdu ħsieb. U dan hu l-isfida kbira li għalija l-Partit Nazzjonalista għandu fis-sentejn li ġejjin. Kif li l-hemm il-populiżmu faċli li tipprova titkellem dwaru l-Oppożizzjoni u rrid ngħid li naqgħod nara ftit xarabank nhar it-tlieta waqt li ngħid proset il-Karl tal-interventi tiegħu. Però irrid ngħid li twerwirt, twaħħaxt, ma nistax nimmaġina
Fejn jasal pajjiżna jekk vera dan il-pajjiż ikollu lil Joseph Muscat Prim Ministru. Għamlilna pjaċir Prim Ministru, għamlilna pjaċir Prim Ministru, rebaħna l-elezzjoni li ġejja. Għaliex dan il-pajjiż għaliex dan il-pajjiż ma jaffordjax li konna xi ħadd imexxi dan il-pajjiż u wieħed kollox mill-kulħadd blingan u jġib il dal pajjiż Greċja. Ma neffordjawx illi konna l-min fil-politika illi għax jaħseb li l-iktar ħaġa importanti hi li tirbaħ il-voti popolari fil-moment, jaħseb li jista' jqassam fuq ras kulħadd u jinsa illi fl-aħħar mill-aħħar il-kont ta' dejn ta' pajjiż jekk ma nħallsuh xina wint illum, iħallsuh u liedna arkub tehom kif inhuma arkub tehom il-Greċja, il-poplu Grek bħalissa. U bħalissa kulħadd qed jgħid illi l dawn għandna ninsewhom. Imma jekk nagħmlu dan, nerġa' ngħid, ir-riskju jkun illi anke l-familji tagħna jiġu f'arkub tehom u allura jiena inħeġġeġ il-poplu Malti jifhem illi għalkemm l-affarijiet ma jidrux daqshekk ħażin meta nitkellmu fil-qagħda ta' pajjiżna mhumiex hekk b'kombinazzjoni, imma huma hekk għax għandna Lorenz Gonzi Prim Ministru ta' dal-pajjiż.